Snin ta' riċerka minn Monsinjur Joseph Bezzina ingħaqdet f'pubblikazzjoni bl-istorja tal-Knisja f'Għawdex fi kliemu stess iżda hija wkoll l-istorja tal-Gżira ta' Għawdex għaliex tmur lura sekli sa minn meta f'Għawdex kien hemm xi forma ta' reliġjożità għal żmien ir-Rumani l-iżviluppi wara n-nawfraġġju ta' San Pawl u t-twaqqif uffiċjali tad-Djoċesi f'Settembru 1864. Il-ktieb jiddokumenta l-ġrajiet ewlenin tal-Knisja f'Għawdex, l-isqfijiet li mexxew din id-djoċesi, il-knejjes u l-parroċċi fil-Gżira ta' Tletoliet, saċerdoti li ħallew impatt b'ħidmietom, iżda mhux biss, l-awtur jinsex fih l-istorja tan-nies komuni. Għall-ewwel darba qed immorru lura għall-1492 wara festa l-fqar tawhom f'tira Awċija. Jew inkella meta nsibu pellegrinaġġ minn Għawdex fl-1614 għan nies li kienu b'xi diżabilità. Jiġifieri dan il-ktieb jirrakkonta dawna l-ġrajiet żgħar jew meta pereżempju għall-ewwel darba jissemma l-qubbaj ta' Għawdex 1506. U dawna ġrajiet żgħar idommu flimkien l-istorja reliġjuża mal-istorja soċjali, mal-istorja ċivili ta' din il-Gżira Awċija. Fi kliem l-isqof ta' Għawdex Anton Tewma l-istorja tal-Knisja f'Għawdex miktuba qed timla vojt li hu ilu jixtieq li jimtela. Sejjaħ dan il-proġett ta' riċerka bħala tkomplija tal-inkarnazzjoni ta' Ġesu f'Għawdex u enfasizza li ma nistgħux inkunu nafu min aħna kemm il-darba ma nħallux l-istorja tgħallimna. Waqt li sal-lum kien hemm għarfien li d-djoċesi ta' Għawdex bdiet fl-1864, l-isqof Tewma esprima sens ta' gburija li r-riċerka li wettaq Monsinjur Bezzina turi li sa mis-seklu 12 u 13 kien hemm djoċesi f'Għawdex. Fil-mument, il-Knisja f'Għawdex hija organizzata fi 15 parroċċa, għandha 120 saċerdoti bbażati Għawdex u 32 f'servizz barra. Dawn ma jinkludux reliġjużi minn Għawdex. Fit-triq għas-saċerdozju hemm 10 seminaristi. Fil-ġranet li ġejjin l-isqof ta' Għawdex ser ikun qrib il-Maltin u l-Awċin fl-Awstralja b'diversi impenji f'Sydney u Melbourne.